Kien jattendi skola primarja f'Santa Venera, kien attiv numru ta' qdiet f'din l-istess lokalità. U issa ta' 19-il sena Derin Karabot huwa kunsillier fil-Kunsill Lokali ta' Santa Venera. Li hu interessanti hu li Derin Karabot huwa l-iżgħar kunsillier lokali f'isem il-Partit Nazzjonalista. Dan l-istazzjon tkellem ma' Derin Karabot li spjega raġunijiet għaliex iddeċida li jikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. L-ewwel pass kien meta bdejt ninvolvi ruħi fil-Kumitat Sezzjonali ta' Santa Venera stess, bqajt ninvolvi ruħi nattendi laqgħat tal-partit, imbagħad avviċinawni biex noħroġ bħala kandidat żagħżugħ fil-lokalità tiegħi. Karabot ġie uffiċjalment elett fil-Kunsill wara elezzjoni każwali wara riżenja ta' wieħed mill-kunsilliera. Fl-elezzjoni oriġinali Derin kiseb 164 vot u fl-elezzjoni każwali kiseb 310 voti. F'elezzjoni li għalija kontestaw 3 persuni oħra. Li tkun għadek żgħir tkun kemm xejn żvantaġġjat, konna tnejn ġiex kandidati żgħażagħ jiġifieri, però kienet naħseb ġlieda tajba bejn min se jiġi elettjoni. Iżda x'kienet tkun l-ewwel impressjoni ta' residenti ta' Santa Venera meta kienu jsibu żagħżugħ ta' 19-il sena iħabtilhom il-bieb? Meta inti ta' 19-il sena ħriġ l-ewwel darba tħabbat il-bibien, tkun kemm xejn mistħi, tidra, però naħseb illi n-nies qed jaraw kemm xejn inqas matur m'intix daqshekk responsabbli biex tkun afdat din il-kariga hekk. Mat-telespettaturi ta' Net Television Derin mhuwiex wied ġdid, hekk kif regolarment jipparteċipa fuq il-programm Networks u kien finalist mal-aħħar 4 fil-kompetizzjoni bi Prime Minister for a Day. F'messaġġ lil żgħażagħ oħra Derin Karabot jappella biex ma jaqtgħux qalbhom milli jipparteċipaw fil-politika. Dan ir-riżultat juri kif iż-żgħażagħ huma ta' importanza kbira li biex jibdew jinvolvu ruhom. Importanti ħafna li nġeddu l-idejat nkunu innovattivi għax żgħażagħ huma tista' il-futur ta' dan il-pajjiż. B'enerġija u b'entużjażmu kien l-slogan li Derin Karabot adotta għal matul il-kampanja elettorali li permezz ta' elezzjoni każwali waslitu biex illum huwa wieħed mill-kunsilliera fil-Kunsill Lokali ta' Santa Venera.